Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà għalli huwa strumentali li l-Pulizija Maltija tibqa' ġġornata l-ħin kollu kemm mill-aspett ta' taħriġ u anke operattiv. Huwa kienet jieħu sehem f'waħda minn dawk magħrufa bħala side events, konferenzi li jsiru fuq bażi parallela mal-konferenza ewlenija nfissa tal-OSCE. F'dal każ ġiet diskussa l-ġlieda kontra traffikar tal-bnedmin u l-isforzi li qed tagħmel Malta biex tikkumbatti l-kriminalità organizzata. U dan kif għadd mhuwiex reat kwalunkwe. Aħna bħala korp tal-Pulizija għandna investigaturi tajbin ħafna li jisolvu ir-reati li nqalaw, però dan huwa reat fejn mod ġenerali l-vittma ma tirrapportax. Ma tirrapportax għal fatt li forsi tkun imwerra mill-aggressuri, tista' hija stess ma tirrikonoxxix li hija vittma ta' dan ir-reat, jista' jkun ukoll minħabba language jew cultural barriers. Qal li reati bħal dawn ma jmissux ma' pajjiż wieħed u għalhekk importanti l-kollaborazzjoni ma' pulizija barranin. Din il-ġimgħa stess jiena kont Ruma fejn iffirmajt MOU mal-counterparty Italjan fil-preżenza tal-Ministru tal-Intern fejn propju fost oħrajn rajna li indaħlu aktar miżuri biex insaħħu l-ġlieda tagħna kontra l-kriminalità organizzata, inkluż it-traffikar tal-bnedmin. F'din il-konferenza ministerjali jkunu ppreżentati bħal dejjem l-ispazji għal laqgħat bilaterali bejn pajjiż u ieħor jintalbu minn qabel u jsiru fi kmamar li jintramaw ma' ġenb fejn issir il-plenarja. Malta wkoll ħadet l-opportunità biex tiltaqa' ma' rappreżentanti ta' pajjiżi li mhux spiss ikun hemm komunikazzjoni magħhom. Pereżempju, għadu kif kellna meeting bħalissa mal-Andorra fejn is-sena d-dieħla ħajkollna 30 sena anniversarju ta' relazzjonijiet magħhom bħala pajjiż bejn Malta u Andorra. U għal daqstant is-sena d-dieħla għandu jkun hemm laqgħat oħrajn li ħajsiru bejnietna u hemm ukoll ċertu agreements li ħajġu konklużi biex jiġu mfakkar dak l-anniversarju wkoll. Il-konferenza ministerjali tal-OSCE f'Malta rat 900 rappreżentant minn 57 pajjiż u għalija rreġistraw 300 ġurnalist.